Domt biex nfittex l-għajnuna iżda nammetti li kien l-ikbar żball li għamilt. Dan huwa kliem Rachel, ta' 3 tfal li llum flimkien ma' 7 familji sabu kien ġewwa Labex, shelter immexxi mill-Fondazzjoni għal Servizzi tal-Ħarsien Soċjali li qed jilqa' fih danu vittmi ta' vjolenza domestika. Jiena ili għaw issa xahar u nofs. Ma xtaqx niġi, pero l-affarijiet bdew jiġu naqra iktar gravi, allura jisni bdejt nideq mbagħad fl-aħħar meta ġew iktar gravi qatt għajmin mhux ħankun l-ewwel laqas tal-aħħar. Jiena għandi 3 tfal, pero bħalissa tifla waħda għandi biegħi. Inkwetajt naqra għalija wkoll għax forsi adult jifhem imma tfal naqa' diffiċli bitfehmhom, pero femet u kif għattilkom l-atmosfera u n-nies hawnhekk u hekk jagħmluha possibbli li tħossokhom u tħossok familja. Rachel qalet li minkejja li huwa żmien ta' festi tippreferi tkun f'post sigur mimli mħabba milli mwerbra ġo dara stess. Li nista' ngħid illi jekk hemm ħadd ieħor li għaddej minn dawn l-affarijiet u forsi qed jaqta' qalbu u jaħseb illi ħajtu ħadd inbidel u hekk intihom kuraġġ li jiġu hawn jew fejn jsibu għax ħajjitkom ħatkun anzi ħafna ħjar u ħassibu ħafna iktar għajnuna. U nixtieq il-biliet u l-festi tajba lil kulħadd u jalla l-isra d-dieħla tkun ħafna ħjar bid-dis-sena. Maria Greg Darmanin hija waħda mis-social workers li ta' kuljum ikunu ta' spalla għal dawn il-familji. Ovvjament Christmas huwa marbut ħafna ma' ferħu dal-affarijiet u l-fatt li inti sek forsi realtà tiegħek hija differenti ħad tkun hemm xejn diffiċli. Aħna dejjem nfakruhom li fil-verità il-fatt l-ikbar rigali ta' tililek innifsek huwa fil-verità li prioritizzajt lek innifsek, tajt rispett li lek innifsek li forsi ma ħadtux ma tħaddieħor u tajt is-sigurtà li lek innifsek. Il-familji fix-shelter qattaw sa massimu ta' 3 xhur biex wara jgħaddu għat-tieni stadju f'shelter ieħor jew għal kwalinkwa akkomodazzjoni alternattiva li tkun identifikata matul iż-żmien tagħhom dan ix-shelter. Matul dawn it-3 xhur il-ħaddiem u l-professjonisti ta' Labex joffru appoġġ lil nisa fi bżonnijiet tagħhom ta' kuljum u jaħdmu magħhom biex faslulhom pjan ta' azzjoni għall-futur tagħhom.